Transazzjoni ta' 100,000 euro bejn l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u l-awditur tiegħu Brian Tonna mixejna ħlief ġennata. Hekk iddeskrivija l-ex direttur mhux eżekuttiv tal-Bank Pilatus, Philip Merċieqa, fix-xhieda tiegħu bħala parti mill-inkjesta Grant. Il-Gazzetta Sunday Times of Malta kwota din ix-xhieda dwar somma kbira ta' flus aktarx riżultat ta' tixħim relatat mal-iskema tal-beħ tal-passaporti. Din it-tranzazzjoni kienet ilha tiġi investigata sa minn April tal-2017. Brian Tonna, sit il-kumpanija Nexia BT, ipprova jistaħba wara l-iskuża li l-100,000 euro li ngħata minn Schembri kienu ħlas lura għal self li l-ex Chief of Staff ta' Muscat għamel minn għandu fl-2012 waqt perjodu ħażin kawża ta' proċeduri ta' separazzjoni. Iżda l-Philip Merċieqa li minnaħa tiegħu kien bankier professjonali, din it-tip ta' relazzjoni bejn awditur u l-klijent tiegħu qatt ma kien semaħħa qabel. Anke li taħseb li tagħmel tali tranzazzjoni mixejn ħlief ġennata qal lill-Maġistrat Aron Buġejja. Fix-xhieda tiegħu l-ex direttur tal-Pilatus qal li kien ikkonfronta l-sit il-bank għal Sadir Ħaxeminejad dwar ir-relazzjoni bejn Pilatus u Keith Schembri waqt laqgħa tal-bord tal-bank. Dan sar l-għada stess li l-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia kienet allegat li l-kumpanija Grant kienet tamart il-Prim Ministru Michel Muscat. Philip Merċieqa kompla li Ħaxeminejad kien ipprova jagħti xifhem li m'hemm xejn ħażin fir-relazzjoni tiegħu ma' Keith Schembri, anke fid-dawl tal-fatt li Ħaxeminejad kien qallu li Schembri kellu biss kont personali mingħajr flejjes kbar fih. Fl-istess waqt kien qallu wkoll li relazzjoni bejn il-bank u l-ex Chief of Staff ta' Muscat kienet spiċċata għal kollox. Anke l-FIU għajmet is-suspetti tagħha wara l-iskuża li ta' Brian Tonna e kif baqgħu ma nstabu l-ebda traċċi ta' self bejn Schembri u sit Nexia BT. Dan aktar u aktar meta l-100,000 euro kienu trasferiti aktar tard lejn il-kumpanija Willerby Trading li Brian Tonna kien fetaħ bil-moħbi fil-British Virgin Islands. Philip Merċieqa qal li l-Maġistrat Buġejja li wara l-allegazzjonijiet ta' Daphne Caruana Galizia u ma ħassux komdu jibqa' assoċjat ma' dan il-bank li skont il-ġurnalista fetaħ f'pajjiżna biex jintuża sempliċement għal ħasil tal-flus.